il-ftehim bejn il-gvern u s-soċjetà mużikali San Girgor ta' Taslima wassal biex l-istess għaqda mużikali tirċievi 10,000 euro mill-fond ta' kontingenza għall-għadiet volontarji. B'dawn il-flus, s-soċjetà mużikali San Girgor se tinstalla glass cladding madwar il-lift sabiex ikun jista' jintuża u b'hekk tiżdied l-aċċessibilità għall-persuni b'diżabilità. L-ex segretarju tal-istess każin Gregory Sammut spjega kif din l-għotja għenet lill-istess soċjetà tikkonkludi proġett li għandu l-għal jagħmel il-binja aċċessibbli għal kulħadd. Bħala binja hija binja moderna, ridna nagħmlu l-għalmu tagħna biex tkun aċċessibbli għal soċjetà inklusiva. U b'dan il-fondi aħna ħanaħdmu biex ovvjament ikun nistgħu nħallsu id-dejj li fadlilna biex b'hekk inkunu nistgħu niffinalizzaw dan il-proġett. Proġett li huwa l-qalbna għandna każin viċin il-Knisja u b'hekk anke l-Festa San Girgor tista' tkun iċċelebrata b'mod aħjar għax aħna qrib iktar il-Knisja. Is-somma tal-lift tammonta għal 32,000 euro. Barra minn hekk se ssir manutenzjoni tas-saqaf permezz ta' waterproofing membrane. Il-fond ta' kontingenza huwa amministrat mis-segretarjat parlamentari għall-għadiet tal-volontarjat. Is-segretarju parlamentari Clifton Grima spiega li fil-waqt li hemm linji ta' finanzjament b'appoġġ għal proġetti imwettqa minn organizzazzjonijiet volontarji, teqpar realtà li hemm sitwazzjonijiet eċċezzjonali fejn organizzazzjoni jista' jkollha appoġġ li jirriżulta minn sitwazzjoni ta' emerġenza. Għal daqstant, il-fond ta' kontingenza jintuża biss f'sitwazzjonijiet ta' emerġenza u eċċezzjonali li jistgħu jinqalgħu minn żmien għal żmien u f'sitwazzjonijiet li jistgħu waqfu l-operat tal-organizzazzjoni volontarja jew fejn ikun hemm ir-riskju. Dan ikompli juri bil-fatt u jikkonferma anke bil-fatti kemm dan il-gvern għandu għall-qalbu settur tal-volontarjat, kemm verament bil-fatti aħna qegħdin ngħidu l-volontira tagħna sabiex ikunu jkomplu jagħmlu differenza f'diversi oqsma u setturi fis-soċjetà Maltija. Is-soċjetà mużikali San Girgor ilha mwaqfa mill-1987 u lan tagħha huwa li tkompli tkattar it-tagħlim tal-mużika u l-kultura f'Taslima. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.